Addejn ġmielu mi x-xolijiet ta' renovar fiċ ċentru tal-volontarjat fi xewkija li la darba jkun lesse jiservi bħala one-stop-shop ta' inuna u appoċ li l-laqdit volontarji għawċin biex ikunu faċilitajiet u rizorsi tal għola l-vill. Il-ċentru li se għaw koll il servizzi Ewropej f'Malta se jintużaw koll mill-laqdit irreġistrati bħala organizazzjonijiet volontarji fejn jistaw jużaw dan l-spazju biex jiltaqgħu jorganizzaw l-attivitajiet tagħhom. Il-proġett għandu jkun lest fix xhur li ġejjin -ja u se t tliet ċentri simili li diġà jaħdmu b'dan il-mod f'Malta li jinsabu fil-Belt, ir-Rabat u f'Birkirkara. Il-Ministru għall-Inklużjoni, il-Volontarjat u Drittijiet tal-Konsumatur Giulia Farrugia Portelli u l-Ministru għal Għawdex Klint Kamilleri. Zaru l-post u segwew il-xol li għaddej bħalissa. Il-Ministru Farrugia Portelli stqarret li l-attivizmu u l-volontarjat huma valuri importanti f'pajjiżna. U dan il-proġett u parti mit-tuomin tal-gvern laburista tant li u edha elettorali Favur aktar appoċ għal did volontari. Dan ser ikun il-raba One Stop Shop fil-pajis l-eweluħet ta' xortatija għaw fawdex u għata ta' il-li naraw il-li aktar minn 70% ta' dawn il u ma' l-estib biex fl-ewel kwarta sanad diħla niftħu dan il-proġett u Il-ministru għalet li fuq medda ta' snin il gvern investa madwar 14 miljon euro fil-qasam tal volontarjat Ziedat li permetz ta' sistema ta' One Stop Shop laqdid volontari għawċin li jiddependu minn bostajnuna l-operat taħħu. Um, Se jkunu jistgħu dew taħt saqaf wieħed. Min-naħa tiegħu il-Ministru għal Għawdex spjega li dan il ċentru qed jiġi rinnovat mill-ħaddiema tad-diviżjoni tal-Operat fil-Ministeru għal Għawdex b'kollaborazzjoni mal-Ministeru għall-Inklużjoni, il volontarjat u Drittijiet tal-Konsumatur biex ħidmet l-aqdiet volontarji u ċint ġi facilitata. faċilitata. F'din namlu l-ewel One Stop Shop propju għal qdiet mux governattivi l-NGO stana sabiex propju jistgħu jistaw ikollom premises li kun jistaw propju jgħamlu l-operat taħħom minnu. Kumment waqt din iż-żjara il-kap eżekuttiv tal-Kunsil Malti għas-settur tal-volontarijat mawro Paċ para skandolo Għalli u sabiħ li, li tara kollaborazzjoni bejn ministeri u entitajiet differenti li, kifu kol li l koll ban wieħed li jġum tajba kif u kol jinħolqu servizzi li jgħinu l-min jieġi fil-qasam tal-volontarjat.